Anandra Ġeġganatra, turista 33 sena mir-Renju Unit, ammetta fil-qorti li kisser tieqa' ajruplan tal-linja nazzjonali KM Malta Airlines b'daqqa ta' pon waqt li t-titjira kienet għadha fl-ajru. Il-każ seħħ abbord titjira minn Londra għal Malta waqt li l-ajruplan kien għaddej minn fuq l-Alpi wara li passiġġier ieħor waddablu xi ħaġa fid-direzzjoni tiegħu. Fil-qorti Ganatra qal li din kienet l-aktar ħaġa stupida li għamel f'ħajtu u li jiddispjaċih kif ma kienx l-intenzjoni tiegħu li jagħmel l-ħsara. Konsegwenza tekk il-qorti mmultatu is-somma ta' 3,000 euro waqt li wkoll ġie ordnat iħallas 2,125 euro bħala spejjeż tal-linja tal-ajru. Raġel mill-Eritrea nżamm arrestat wara li ġie akkużat li fastidja sesswalment mara wara li daħħala f'bar biex jagħtiha l-informazzjoni dwar basket li kien għandu kemm insterqilha. Aferwer Kitek Lesember Johannes ta' 41 sena li kien mistenni jibda jaħdem bħala restawratur ġie mixli batti sesswali mingħajr kunsens li żamm persuna kontra rida tagħha u li kkawżala ġrieħi ħfief u biża' għal ħajjitha fost l-oħrajn. U ġie mixli wkoll li sera arloġġ minn fuq il-mara. Għal dawn l-akkużi hu wieġeb li mhux ħati. Il-każ allegata seħ fit-3 ta' Settembru meta l-mara u s-sieħeb tagħha kienu l-baħar f'Paċeville meta ndunaw l-insterqil għall-basket. Kien hawn fejn l-imputat qal li hu kellu informazzjoni dwar min seraq dan il-basket. Il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest.